نفتح قلبنا على كلمة الملأي. طلب معي من قلبك، اطلب معي من قلبك الكلمة الملأي واسمعوا بالرقة. مستر أديس كلمني من الكلمة أديستياك، عمل مني داقة رتند ملأي. نفتح قلبي الكلمة تياك، أعطيني ريفيلاسيوني، جيب الحياة الكلمة ريفيلاتوريا قوية وحية في حياتي وفي قلبي. Grazie مولاي لحدكم تتعلمني تترانسفورماني على الجلوريا تياك مسير في اسم جيسو كريستو. امين. وجب الإيدة ومروا في كتابة الروماني كابيتلو 4. رينجراتسياك سبيرتو أديس سبيرتو سانتو ليه انت تتكلم من فمي وتنكرج البوبلو تياك مولاي. هللويا. وتجلوريفيكا لسم أديس تياك جيسو. خصاصيكم مستقصية للرسبوستا ينتي جنافة. كما منكم لكملكم في المولاي تمشوا مع المولاي وتيدوا لي انتم كتا كريستو كريستياني لكلكم جيتوا اتكاتي والفيدي تياك جيت مدة وليدي. كما كونوا ونستي كما الدربة منكم كما منكم حسيتكم إيسكم شكلتان إيسك تتشادي أو منكم شغات جيلي حسيتكم إيسكم عندي أبتيتني أفنقط نمن دي الكلمة الله عندي أبتيتني أفنق دا سكتا وجبايت نقط نمن ونكوات الببيا وندكير الفرقان وندكير الوديت وندكير البروتكسيون وندكير دي جبايت أيات أنا جمول ليرا الدنيا أو شو جيلا ديلكم من راسكم شاروكوزو. كما منكم حسبتوا من ملن قصدي ضربة في الجمعة. لا ما حسبتوا ما تحسبها ما يدوا لك داو التنتسيونيين. Grazie مولاي. Amen, ovviamente. Ma collocci aptiti inti di difficoltanti. Amen. Amen. خلينكم أخوة قبل ما مروا فرماني كابيتلو 4 مروا في الأول تيموثي. ينا تسبس يدي لي من راسي من مخي خسبيت ليش قلتانت جبايت عييت بس نرنقاسة لا الساتش لقاسة عندي حفنة بركيت ونرى حفنة بركي نرى نيسي فيه ونيسي نهلسو الله يفتح بيبين نرنقاسة لا فيرا حفنة بركي وش قلتانت لا دو يبروفا يجيب لك تبروفا ترى تتسى نفسها مملية من فلك تبدأ ترى نفسها نفسها فوي يبروفا يجي لك ترى تتسى نفسها فوي من فلك نفسها مملية يجي لك تبروفا تنسى داك اللي الله عمل مياك باش تفتكر وتقدر تفكر فوق افكارك لي فرصي هذاك ما رايتش وفرصي هذاك ما سبيرينسايتش وهذاك ما من تشتارى الريزولتات داك اللي هذاك تتمن. ما مروا الاول تيموثي 4 ملا فيرس واحد تاي داو ما سكتوري سيميلي زوج باساجي كابيتلي دي فيه السبيريتو سانتو يعيدنا ċar fl-aħħar ta' żminijiet. Isma'wa di. Jitbedu mill-fili. L-aħħar ta' żminijiet. Isma'wa di ħanedilkom bit-TPT, xtajt bit-TPT, the passion. The Holy Spirit explicitly revealed the Holy Spirit. At the end of this age, come on, come taħsbu li ħana, we're at the end of the age, l-axħar ta' żminijiet. Mela this is talking about you and me. Mela di titkellem fuq. At the end of this age, many will depart from the true faith one after another. One by one
wieħed waħda waħda tibda tarahom jitilqu. Jabbandonaw il-fidi. Jabbandonaw xejn Alla. Waħda mill-prinċipji li ġieli nħobb insemmi jien hija li l-Iskrittura tallem prinċipju li kif kien mill-bidu hekk jerġa' jkunu l-affarijiet b'ħatmiem. X'kien l-ewwel dnub? Abbandonaw xejn Alla. L-aħħar ta' żmien x'ħajkun? Ħafna jerġgħu jabbandonaw x'ikun għal Alla. Jekk tabbanduna għal Alla, mela number one, inti ma tistax tabbanduna xi ħaġa li qatt ma kont fiha. Mela xi darba dawk kienu fiha. Xi darba dawk kienu kredenti. Xi darba dawk kienu nies tal-fidi. Xi darba dawk kienu nies li kienu jemnu li xem miktub ekku ġaralhom. Għataw qalbhom. Għajjew. Xajt l-Iskrittura fil-Ktieb tal-Apokalissi. Ix-xitan jiġi biex jagħmel x'jagħmilhom il-qaddisin. Jejjew. Mara mhux għal kulħadd tentazzjoni. Droga mhux għal kulħadd tentazzjoni. Raġel mhux kulħadd tentazzjoni. Flus mhux kulħadd tentazzjoni. Is-saħħa il-kulħadd jista' jgħidu. U jipprova jgħid u jibbombardjak kull forma ta' ħsieb u jaqtalek qalbek u jipprova jġibek f'sitwazzjoni fejn inti tibda isma' għal-kelma sew. Isma' tibda tikkonsidra il-possibilità li forsi dak li miktub mhux vera. U x-xitan jerġa' jagħmellek bħal m'għamel il-missierek u l-ommok. Ma tassew Alla qal. Ma dik hekk tfisser. Imma possibbli Alla u tiġix tgħidli ta' li għax hekk inti tieħu gidma frotta. Ħajkeċċik barra miġninta. Tiġix tgħidli li Alla ħajħu għalih għax inti tieħu xi gidma frotta ta'. Dak mhux hekk ta' jfisser. Imma hej. What a bad lesson to learn. What a bad experience to have to go through. Wow. U għajja, tidaħseb li Alla vera għallek hekk? Tidaħseb li Alla u għandu ħobbok? U ma tafx li Alla ħobbok xorta kif inti? Taħseb li Alla ħajġħdek għax inti tikol biċċa frotta u għajja tgħix ħmerijiet. Jaqgħu fejn tmur River of Lovin. Dawk li jgħidu li huma tal-fidi. U għajja kamon. Dawk kollha ċċeċċati, daw mhux vera ta'. Tiġix tgħidli bil-kliem profetiku, tiġix tgħidli bil-fejqan tal-lili. U għajja kamon. U għajja kamon. Kieku l-fejqan jeżisti, mela kieku int kif għadek marid. Il-mara tiegħek kif qiegħda l-isptar bħalissa kieku. Kull fejqan vera jeżisti. Jekk hemm xi ħadd li skur għandu jfiq, kieku żgur inti għandek fiq. Jekk hemm xi ħadd li għandu jkun imbierek, kieku inti di tkun imbierek. Jekk hemm xi ħadd li jara suppass jara l-mirakli, żgur għandu u jekk ma tarahomx inti u mela iktar u iktar vera l-Bibja mela mhux vera. Is this serious or this is more serious than a great majority don't realize? Din hija serja jew ħafna iktar serja milli l-maġġoranza jiddixxernu. Meta inti tisma' bi Kristjani, issa dal-aħħar smajt fuq familja. Kienu jiġi River of Love ħafna snin, li da. Mhux ħafna xi sekli ta'. Titkellem pereżempju sa
Eżatt qabel il-Covid kemm ilu 4 snin issa. Sa 4 snin, żewġ koppji bit-tfal tagħhom. It-tfal tagħhom iż-żewġ River of Love. Smajt storja ta' waħda minnhom illum. Fej qabel kienu jgħidu di tex kemm di saret stramba. Għax ma jekk ngħidu ċajta ma titħaqx magħna. Jekk ħammorru mpejpu tibgħat warrabna law. Issa f'dal-aħħar saf xi smajt li din tant saret friendly. Issa jekk imorru jpejpu tpejjeb magħhom. Jekk jgħidu tgħid ċajta pastaża titħaq magħhom. Issa saret bħalhom reġgħet. U żewġa u l-lieda u l-familja kollha. Waħda mill-familji ma jmorru salutament dimkien. U l-oħra jmorru lura Ruma. Wara li daw l-istess nies kienu nies li bajnejja rajthom jitredu taħt il-qawwa tal-Ispiritu Sant. Imma għax il-fidi ġiet medda u għax rajna fejqan illum. Ġimgħa l-oħra rajna fejqan imma domna nitolbu ktar jew minn mbagħad rajna għaddejna minn sitwazzjoni fej mbagħad il-fejqan ma rajniex, bajna nemmnu panorma x'għandna ma rajniex. U allura ma dawn mal-kollox ċaġa tagħmel kombinazzjoni dak. U llum issa l-familji tagħhom l-ebda waħda l-ebda minnu li dom ma tiqdi l-Alla. Żwieġ ħajt farag dal-waqt. U l-oħra lura lejn Ruma. Taf minn fejn bdiet dik? Min li għajjejt nistenna nara l-weda is-seħ. Mela la stennejt u la għamint u mela ma jistax kun li vera. Mela ma ħsibx il-vejqan għal kulħadd u mhux vera għalla dejjem irid ivejjeq. Darbettilkom frażi ħa ngħidilkom. Moħħkom għax inti tidher quddiem Alla mimli fidi. Il-Bibja titkellem bl-Ingliż hija l-kelma faithful. Id-dubju huwa l-akbar ħallil ta' ħajtek. Il-fidi vera hija laħas, laggas. Il-fidi vera hija li inta mill-deċiżjoni u anke jekk id-dinja tinqalab ta' taħt fuq, xorta tibqa' temmen x'qal Alla. Il-fidi vera hawnhekk mod nirreferi għal ħadd għax il-fidi tiegħi wkoll tiġi ċċalenġjata regolari. Ma il-kelma fidi letteralment tfisser jien konvint. Il-moment li jien tagħmilt question mark u nut li tgħidli, allura inti tgħidli m'għandix fidi? Le, m'għandekx infatti. Tara daw jak jgħidu, daw kollha, daw għax maraw xi ħaġa mela għax m'għandix fidi. Il-fidi ma timxix b'dak li tara. Kemm minnkom sejrin il-ġenna li dekom? Kif tafu rajtuha? Kemm minnkom timxi wara Ġesu li dej? Kif tafu rajtuh? Intom qatt tabala għaliex intom? Kemm intom konvinti li Ġesu Kristu vera jeżisti? Kemm intom rajtuh Ġesu? Tiġix tgħidlu xajtu f'olma ta' dak kollu minn moħħok. Dak kelċi pizza għadit l-ak pol-istonku. U għasmajt il-passet kellem fuq Ġesu, ovvjament impressjonaku, mux ovvju dawla. Tifhem kif jibdaw, ix-xitan jibda jnaqqarlek fidi. U int minn għalik li għadek fil-fidi. U laqqas taf, li mux tal-li m'għadekx fil-fidi, li laqqas mux biss li jariqt, li qiegħed tagħmel scuba diving issa. U int minn għalik li għadek fil-fidi.
U jekk xi ħadd iġi jgħidlek għax m'għandekx fidi, tieħu għalik. Biex imbagħad aktar tikkonferma li vera m'għandekx fidi. Il-fidi mhijiex ibbażata għax jiena fiqt. Lut 11:6. Huwa impossibbli mhux diffiċli. Mingħajr fidi hija impossibbli toġob lil Alla. Mhux diffiċli da? Impossibbli. Ma inti ma jfissirx li għandek il-fidi għax rajt barka finanzjarja, dak ma jfissirx li għax inti għandek il-fidi. Għattara kemm għandu fidi il-pastor, ara, dak fiq il-pastor ma tala fuq, dak għax għandu l-fidi. Allura 10,000 ara kemm għandu fidi b'saħħitha. Jon kella pastorina nemmen ta' fil-fidi għax tlabt il-Alla biex ibirikni u tal-ħaġeb il-boss ġi u tani promotion. U zid li l-paga b'nofs, dak kollu li diġan ħalla. Sinjal li għand il-fidi. Le. Taf li l-bibjam kim ma tgħidlek li r-riżultat jikkonferma li jent għandek il-fidi. Ħafna jaħsbu li għax int rajt il-riżultat int fisser għandek il-fidi. Allura dawk li ma rawx il-riżultat dawk m'għandhomx fidi mela. Taf li inti Lut kapitlu 11 il-biċċa l-kbira tan-nies li Alla jgħidulhom raw il-fiq huma nies ta' fidi ma rawx li jemnu. Għawadni ħanifmek. Ħafna fl-aħħar ta' żmien, inkluż minn River of Love, waqgħu għax ħasbu li jiena nemmen u nimxi fil-fidi għax fiqt meta emmint. Jew għax dberikt meta tlaft u emmint. Jew għax rajt nies ifiqu jew inħelsu. Mela sinjal li jien għandi l-fidi. La dak sinjal li Kristu huwa ħaj. Mhux għax int għandek il-fidi. Tafx ikkonferma li jien għandek il-fidi. Tafx evidenza waħda bissem li jien għandek il-fidi. Li irrelevanti x'naddi minnu. Irrelevanti jekk dak li jiena tlabt u hemm talih inbidel jew ma nbidilx. Jew anke jekk sarar x'tagħmel meta dak li jien temmen għalih sarar. Hawn nies f'River of Love emnu u llum id River of Love in Heaven. Dak ma kellux fidi allura. Alla lil dak jgħidlu m'għandekx fidi għax inti xorta mitt. Holy Spirit, speak to us. Għalhekk ħafna jabbandonaw il-fidi, għalhekk ħafna jaqgħu u ġejjin iktar. Iktar ħajaqgħu. Anzi hemm ħud li diġà waqgħu. Moħħkom hemm aħwa. Jekk inti qed timxi li minn għalik il-fidi għandek fidi għax tara li temmen, mhux qed tibbaża fuq il-fidi, qed tibbaża fuq dak li tara. Il-fidi li toġob l-Alla u għaddik il-fidi li emnet xqal Alla anka meta maraċ u anka meta rat l-opposta dak li emnet. Dik hija l-fidi li toġob l-Alla. Imma jekk inti l-evidenza
Iċ-ċirkostanza bidlitlek kif inti tħares lejn dak li Alla qal. Int m'għandekx fidi vera. Għax inti qed tistenna li ċ-ċirkostanzi jinbidlu biex il-fidi tiegħek tiġi konfermata. Aw miet rasu maqtuwa, jemmen u dak li qatt jemmen qatt ma rah. Morru raw Lut kapitlu 11. Nies jgħidlek li Alla oġbu lil Alla. Ħafna minnhom daw emnu u qatt ma raw f'ħajjithom dak li emnu għalih. We call it the hall of faith. Għalhekk ħafna li jaħsbu għandhom il-fidi. X'fidi? Fil-veru ħankun fair u jekk dan il-messaġġ qed jaffendi xi ħadd minnkom, it's a good to check your heart. Xekket joffendik, iktar u iktar qabli iktar japplika għalik. Għax once again qed terġa' tiġi imqanqal biċ-ċirkostanzi. Jekk dak li qed ngħid jien qed iqanqlek u qed joffendik, iktar qed turi li mill-vera l-fidi tiegħek mhux ibbażata fuq dak li Alla qal. Il-fidi tiegħi m'għandu jċaqlaq ili ħadd u xejn. Għandikom eżempju. Holy Spirit, speak to me. Speak to me. Lut, morru Lut. Lut 11. Lut 11. Issa, jekk inti trid tfittex evidenza tal-fidi tiegħek, aw evidenza storika, aw evidenza arkeoloġika, aw evidenza anka soprannaturali. Nies li omja u saru jaraw, m'hemm bżonn tmur tgħidilha mmur iċċekkja it-tabib għax jgħidlek malent tagħmi. Kemm hawn minnu stupidu fil-ħajja men. Mor dan tabib! Kont tagħmi! U se nara. Bħalma għamlu l-Farizej, il-dak li kien għami. In vera ma konx jara? Li ma sax nemmen ta' ħansaqtu l-lom u kummiżer. Da vera ma kienx jara? U kif sar jara l-ak ma jara? U l-ġenituri għax beżaw mill-Farizej. Għallu l-om, dak veru ibn tagħna, kif sar jara ma nafux, para nafu li twila tagħmi. U ridu evidenza li dak kien għami. Mela jekk tumur jisparixxek u m'għadux juġak u m'għadux hemm, mela qabel inti kont tħossu u kien imqabbes minn ġismek u jekk m'għadux hemmhekk ma sax tgħid inti li għadu hemm u mur iċċekkja jekk m'għadux hemm. Issa mhux qed ngħidlek tmur tiċċekkja, tmur tiċċekkja, mur iċċekkja mal-professuri kollha d-dinja kollha. Imma jekk inti kontrux u jsir tisma'. Mur għandi il-professur ħajċekkja li inti vera tisma'. U kif ħakkun jaf li vera nisma' jena? Mhux għax nitisimgħu. U l-professur mhux dak li fuq li ħanejdlu jiena ħajoqgħod. U dak il-professur kien jaf li jiena kont għami, mhux għax kif ħajverifika li jiena nara, mhux għax ovvjament qed narah. Hemm bżonn il-professur jgħid li isma' warrajt ta' ċertifikat kien tara. U jiena ċertifikat kien balalu. Mela inti li biex kollok biex tgħid li xi ħaġa hija ħamra, hemm bżonn tmur int il-professur. Anyway, isimgħu waħwa. Vers wieħed. Il-fidi hija l-pedament tal-ħwejjeġ li aħna nintemaw. Il-fidi hija l-pedament mux x'naraw permezz tal-fidi. Il-fidi hija l-pedament. Bl-Ingliż, ngħidilkom bl-Ingliż xi tajn. Faith is the substance, not what I see by faith is the substance. Faith is the substance. Naraw x'tajt fit-tipiti. Now faith brings our hopes into reality and becomes the foundation. Faith is the foundation. Not what I see because of faith.
Because what about if you don't see? Do you still have faith? U għanna nis li telqu mill-mulej u telqu mill-ravla u ħaj komplu jkun hemm. U jiġejdu li, imma jena għandi fidi, imma għandi ma rajt xejn. Tanasi, il-fidi ma tħares lej xħatara, il-fidi tħares lej ħaġa waħda biss. Li man? X'qal Alla biss. Imma għandi ma rajt. Min għallak li bil-fidi bil-forsi tara. Ma mux tara, pastor, Allah ma nemmen. Nemmen li dak li għalla, għallak ku. U l-Bibja tgħidlek din hija l-fidi li toġob il-Alla. Morru Rumanier bissa. Għanilkom illum jiena nista' nippredikat dal-messaġġ b'kull rispett. Ħafna iktar minn ħafna Kristjani. Għaliex inġodda l-istess għandi nies li jimxu bil-fidi għal-marti. Tiġi ċċallenġjata b'saħħitha. Għalma niġu ċċallenġjati kollha maħna. U fl-istess ħin li qed tiġi ċċallenġjata, tkompli tidringrazzja lill-mulej. Tkompli tolli idea lej il-mulej. Tkompli tgħidli faħħar il-mulej. Waqt li għadha ma tara xejn. Imma emnet x'qal Alla. Mhux għax ma rajtx inbiddel id-dottrina. Dik il-ħobs. Mela inti persuna ta' ċirkostanzi, mhux tal-fejdi. Kont minn għalik li int kont tal-fejdi, ma menti tal-fejdi xejn. Il-bniedem ġust mhux jgħix bir-riżultati tax jikseb minħabba l-fidi. Il-bniedem ġust jgħix permezz tal-fidi. Ħafna mhux qed jaqbdu għadita, plis qabduha. Tieni Korintin 5:7. Il-bniedem ġust jgħix bil-fidi. Jiġifieri anke jekk ma jarax, x'kompli jgħix bil-fidi. Anke jekk jara l-kontra, jkompli jgħix bil-fidi. Franco, il-ħabib tagħna ħuna fi Kristu River of Love in Heaven, kompla sal-aħħar ta' ħajtu, jemmen u jiddikjara li huwa nfejjaq. Guess what? L-lum huwa nfejjaq. U miet joġob l-Alla għax miet bil-fidi. Ħanela xi ħaġa. Hija xi ħaġa tal-biża, tmut, tiddubita x'qal Alla. Ħanilkom xi ħaġa. Il-mulejtin il-grazzja u jipproteġini fuq dak li ħanejt. Jekk Gordon John Manxe jippridka l-fejqan li Alla jrid ifejjaq lil kulħadd dejjem. Naf li tagħmel ħafna Kristjani nervużi di. Imma tinsiex, jiena mhux għax ngħidlek għax dejjem rajt il kulħadd tifiq, imma x'Alla qal. Kemm minnkom temnu li Alla jrid isalva lil kulħadd? Kemm minnkom tippritkaw għadi? Kemm minnkom taraw il-kulħadd isalva? Mela pritkaw għax mhux kulħadd isalva dan. Mela mhux vera. Ma xorta nippritkaw li Alla jrid isalva l-kulħadd ta' folja ma narawx kulħadd isalva. Imma rax aħna ma narawx il-kulħadd tifiq, allura ma nista' nippritkaw xejn kulħadd irid tifiq. Forsi mhux it-timing tal-mulej. Forsi mhux għal mhux għal-issa, forsi Alla jridek tgħallem lezzjoni u nibdew nbidlu l-kelma tal-Alla u nibdew nsiru eretiċi u nitbedu mill-fidi. U għal min għandu t-tentazzjoni tax-xitan bħalissa biex tieħu għalik u taffendi ruħek, humble yourself. Il-bniedem jgħix, il-bniedem ġust jgħix bil-fidi. Ħanerġa' ngħidha, kulħadd jgħidha. Għalqu għajnejkom u meditaw għadi. Il-bniedem ġust jgħix bil-fidi. Jgħix b'dak li hu konvint di dak li Alla qal hekk hu anke kjara l-oppost.
Kemm minnkom tixtiequ tmutu tiddubitaw x'Alla qal? Morru Lut kapitlu 10. Xi darba ħamorru Romanja 4, right? Morru Lut 10. Ejlu Spiritu Santu kellimni. Lut 10. Jekk dan jiċċallenġjak, please, ipproteġi qalbek. Ħallix ix-xitan juża da biex offendik. Ħalli da, Alla jgħalmek bih. Għax inti tibqa' fidil sal-aħħar ta' nifs ta' ħajtek bil-fidi f'dak li Alla qal. U jekk inti tibda temmen li inti fiqt forsi mill-loġieħ, imma sal-aħħar ta' ħajtek bajt miġuħ, x'ħad tagħmel? Ejli x'ħad tagħmel? Forsi għamint ħażin wara kollox forsi l-fejqan mhux għal kulħadd u forsi mulej mhux vera jfejjaq. Forsi kienet f'moħħi dik. What attent. Tidher qudiem Alla tweġbu bil-fidi. What attent. Kemm minnkom temnu li intom maħfura minn nubietkom kollha. Temnu għadi? Imma kemm minnkom intom li temnu għadi b'konvinzjoni kemm il-darba tħossukom mux maħfura. Għolli dej. X'biddel minna ħatal? Xej. Mint li int maħfur. Malekku. Anke jekk ħassejt il-kontra. Kama minnkom temnu li intom u li Alla. U tħobb Alla b'qalbek kollha. Issa kemm intkom waqt li temnu li intom u li Alla xi kultant ikollok qabtit tagħmel xi ħaġa ħażina bħal tad-dinja. Waqaf tkun ewlet Alla daqshekk. Jew komplet temmen inti xorta bqajt ewlet Alla. Avalja tħoss tittamel xi ħaġa pastaża, ħażina. Tara kif ħafna jafu jimxu bil-fidi f'dik l-erja. Imma meta jiġi għal ċertu affarijiet għax ma rajtx u ma ħassejtx, ibidlu d-dottrina. U jitbedu mill-fidi. U jwettqu l-iskrittura. Kemmi diffiċli pastor di? Għaxina muġuħ bħalissa għadni nemmen pastor. Għallek li l-fidi tammel l-affarijiet faċli. Għadek ma fimx il-fidi, da jek taħseb li l-fidi tammel l-affarijiet faċli, għadek ma fimx il-fidi. Miljoni ta' nies imutu minħabba l-fidi tagħhom fi Kristu kull-jum ta'. U ħafna minnhom jemlu li Alla ħajġi jeħlisom u ma jeħlisom xi jaqtawlu f'rashom barra xorta. Lut 10. Lut 10 vers 35. Ismu. Mela il-bnidem ġust jgħix bil-fidi. Il-bnidem ġust joġob lill-Alla bil-fidi. Please nixtieqkom taqbdu għadi. L-Ispirtu Santu qed ikellem il-Knisja. Jien m'iniex l-Ispirtu Santu. Mhux qed jgħidlek il-bnidem ġust jgħix bil-fidi għax ra ir-riżultat ta' xemmen. Mhux qed ngħidlek il-bnidem ġust jgħix għax talab għal fejqan u fiq, allura mela għandu l-fidi mela jgħix bih. The only thing that qualifies you before God is God said it, you believed it. Done. Tafu għalix? Because that was the way humanity fell. God said it, they doubted it. You and I, God said it, we believe it. Fil-bidu tas-sena, Alla fil-ħlina tiegħu, fil-grazzja tiegħu, u għalhekk qed ngħidilkom moħħkom hemm. Moħħkom hemm.
Jekk inti bnidem ta' fidi, m'għandek għalfejn tiġġustifika xejn miegħi għax inti mhux qudiemi ħad tidher. Tidher quddiem Alla. Jekk l-aġir tiegħek u d-deċiżjonijiet li inti tieħu kuljum f'ħajtek bħala bniedem tal-fidi mhuwiex ibbekkjat fuq xtejt il-kelma qaddisa tal-Alla fi Kristu, fid-dawl tal-patt il-ġdid ta' min int u xwijat xejn ġejt imwiegħed fi Kristu. Jekk id-deċiżjoni tiegħek mhumiex ibbażati fuq dak, m'intix tagħmel deċiżjonijiet ibbażati biss kompletament u totalment fuq il-fidi. Jekk Gordon Ġammanxi imut f'sodda minn Mart komplu pritkaw li Ġesu jrid ifejjaq il-kulħadd. Jekk il-pastors, il-qassisin, l-isfijiet, il-predikaturi kollha ta' Malta, kollha jmutu morda, jien ħankompli nippritka Alla jrid ifejqek għax dik hija l-weda li huwa wiegħed fil-kelma. U jien m'hemm bżonn nara biex nemmina, imma nemmina għax dak li Alla qal ġisset li għad u mintu f'qalbi. Għalhekk qabduha please. Il-bniedem ġust jgħix bil-fidi. U din hija l-fidi li tirbaħ fuq id-dinja. Mhux għax min ra xi ħaġa skont ma emmen, imma sempliċiment kull min emmen. Ħafna ma qabduhiex għadi. Ħafna predikaturi ma qabduhiex. Ħafna reġi rivrav badu ma qabduhiex. U nitlob il-Alla biex jagħtikom rivelazzjoni ta' dejta. Għax jiena minix lest li nabbanduna dak li nemmen. Tistgħu tabbandunaw il-Kristu intom u tistgħu tabbandunaw il-rivrav. Kollha kemm intkom għamlu intom. Għamlu intom l-istess, jiena l-istess messaġġ. Nippritka l-5, nippritka l-50 u 500 u 1000 whatever. Għaliex jien ma nippritkax x'naħseb, x'inħoss, ir-riżultati ta' dak li jiena minn fuqu, jiena nippritka Alla qala. U ekku. Imma allura għaliex għaddi ma rajtx? Ma nafx, imma xorta ħankompli nemmen. Allura x'għaddi ma ħassejtx? Ma nafx, ma xorta ħankompli nemmen. Iċ-ċirkostanzi huma kollha u dejjem suġġetti biex inbidlu. Il-kelma tal-Alla hija stabbilita fis-smewwiet u ma tinbidel qatt għal ħadd. Mela, hemm ħafna raġunijiet jista' jkun u jeżistu sew anke biblikament u hemm ħafna kif inti tista' titgħallem biex inti iktar il-kelma hija align yourself ħalli iktar tkun iktar faċli għalik tara u tesperjenza dak li temmen. Ma jekk inti ma nafx jekk hux ħansajjar messaġġ fuq da, qabel insajjar messaġġ fuq għall-weekend li ġej ma nafx. Però dinkom xawaw. Malta madwar id-dinja ta' mhux Malta biss. Għaw ħafna Kristjani offenduti li ma' Alla. Offenduti li Alla. Mhux li Gordon, li Alla. Għax ma rawx dak li minna li jom emnu. Għax minna li jom li il-fidi tagħhom hija bbażata għal ma rajtx. Sin jas m'għandix fidi. Tiġix tgħid għax m'għandix fidi? Le, jiena ma nimxiex fuq dak li jiena nemmen rajta x'emment. Jiena nimxi biss fuq dak l-emment. Għalhekk qedtilkom jekk jiena nara l-fejqan jew ma narax il-fejqan, jekk jiena nara l-barkit finanzjarji jew ma narahomx il-barkit finanzjarji, jekk jiena nara il-ġid jew ma narax il-ġid. Il-kelma tal-Alla, Gordon, iċ-ċirkostanzi ta' ħajti ma jbidlu xejn minna. Tiddaħluha fil-pedament u f'kull DNA u f'kull rokna ta' ħajjitkom biex inkom vera tkunu ċerti li vera timxi bil-fejdi. Għanerġa' ngħidha, il-bniedem ġust mhux jgħix ibbażat fuq dak li ra minħabba l-fidi. Il-bniedem ġust jgħix solamente
kompletamente fuq il-fidi. Bil-fidi. Basta. Konvint. Allura inti ħatibqa' konvint u ma rajt xorta konvint. Allura anke jekk ma tarax il-fejqan, xorta konvint. Anke jekk ma tarax inħeles, xorta konvint. Jekk jien il-fidi tiegħi timprovja, tmur il-fuq, jew tmur l-isfel, tissaħħaħ iktar, jew tiddajjef iktar, għax rajt, mela mhux vera nimxi fuq il-fidi, mela nimxi fuq iċ-ċirkostanzi tal-fidi. U dak li għandna ħafna Kristjani, għalhekk jabbandunaw il-fidi. Għax ma femux il-messaġġ tal-fidi. U ma tistax toġob il-Alla mingħajr fidi. Mhux mingħajr ir-riżultati tal-fidi li rajt. Imma jien Gordon John Manxe, raġel tal-fidi. Bil-grazzja tal-Alla u għal-glorja tal-Alla, bil-grazzja tiegħu biss. Imma jekk kien għal-mara tiegħi għaddit minn ċirkostanzi, jiena fejn jiena mal-mule? Meta missieri miet, bħalma ħajkun miet, kulħadd kellha minnkom ħatmutu 100%. Dik nista' nagħmilkom profezija li ħadd titwetta żgur. Sakemm ma jiġix ir-rapture. Just make sure li tinħatfu jekk ħadd iġi r-rapture. Għax imbagħad tkunu xtaqtu li tmutu, ma tkunux tistgħu tmutu. Jina u inti, meta jasal tmiem ħajjitna, irid inżomm dar-rapport. He was full of faith till the end. Kien mimli fidi sal-aħħar. Mhux kum li mimli riżultati u tgħix kemm ra mirakli għax hemmen. Jekk nara l-kulħadd tifiq għax jiena ppritkajt. U jekk ma nara l-ħadd tifiq xorta nemmen 1,000,000% li Alla jrid ifejqek. Bħalma nemmen 1,000% li Alla jrid isalvak, imma kulħadd ħajsalva. Ma nbiddilx il-messaġġ vera. Għax ma rajtx il-kulħadd isalva. Il-fidi tiegħek hija f'dak li tara fir-riżultati dak li emmen, jew f'dak li temmen ibbażat fuq xogħol Alla biss. Full stop. Għax dik biss hija l-fidi vera. Vers 35. Isimgħu għadi. Vers 35. Lut 10. Maj. Tarmux mela, jew tabbandunawx il-fiduċja tagħkom. Bl-Ingliż hija l-kelma confidence. By the way, hija l-istess kelma fil-Grik li ġejja pistis confede bil-fidi. Tarmux mela il-fiduċja tagħkom. Għax min iġġib magħha, għax din il-fiduċja tagħkom, il-fidi tagħkom, il-konfidenza tagħkom, konvinzjoni ta' dak li Alla qal u hekk dan magħha iġib ħlas kbir. Tassew li teħtieġu is-sabar, għandkom bżonn il-paċenzja. Dan messaġġ fuqu li kull min jem bil-paċenzja, bil-fidi u l-paċenzja nirtu. Għandak messaġġ ieħor tajjeb u morru simgħu. Tassew teħtieġ is-sabar biex tagħmlu r-rida Alla. X'inhi r-rida Alla? Le. Dik love you. Tassew teħtieġ is-sabar. Għandkom bżonn il-paċenzja biex tagħmlu r-rida Alla. Li tiksbu dak li wieħed. Għax ftit ieħor ftit ħafna u dak li għandu jiġi ma jdumx ma jiġi. Il-bidem ġust tiegħi għal darba oħra jgħix bil-fidi. Imma jekk jerġa' lura jien ma nitax qalbi. Jerġa' lura minn xi.
X'darba kien jemmen li dak li Alla qalek ku. Però meta beda jfittex kemm għandhom biex infiq, kemm għandhom biex nitbierek, kemm għandhom ġejja biex din il-promotion, meta ġejja dan il-boyfriend, meta ġejja del-girlfriend, għaddi single, kemm meta ħan iżewweġ, u meta ħajkoll it-tfal, u daw kollha ħmerijiet ħejjara. Inti żgur bi fidi kont qed timxi jew biċ-ċirkustanzi li jinbidlulek. Jekk ma jinbidlulek xi ċirkustanzi l-fidi tiegħek ħadeb soda jew le. Jekk iċ-ċirkostanzi iżidulek mal-fidi, il-fidi tiegħek mhux bbażata fuq il-kelma tal-Alla, bbażata fuq ċirkostanzi. Il-binen ġust tiegħi jgħix bil-fidi, imma jekk jerġa' lura, jien ma nitaxxaqx fih. Iżda aħna kapaċi tgħidha din inti? Jalla nixtieq li kollha kemm inkom kollha River of Love jgħidu għadi. Mhux bħal-pappagal imma vera jirifissruha. Iżda aħna maħniex minn dawk li jerġgħu lura. Għax ma rajtx, għax ma ħassejtx, għax ma nbidel xejn. Anzi, passer l-affarijiet saru ħafna għar. Ma xorta mhux ħanerġa' lura. Ħankompli nimxi bil-fejdi. U fl-esperjenza tiegħi, inni 30 sena nimxi mal-mulej. Sometimes things get worse before they get any better. But even if they don't get better, I will not abandon my faith. U dak huwa bniedem li Alla jtaxxaq fih. Jan għaddej fidil. Għaddej mimli fidi. Well done, my good and servant full of faith. U x-xitan iġi tiklek u jfisfislek. Imma ħad kompli temmen da ħmerijiet. U inti ħad kompli toqgħod tiddikjera l-kelma tal-Alla isek pappagal. M'intix tinduna li da kollu brainwashing. Ħanejlek. Fid-dinja kulħadd huwa brainwashed b'xi ħaġa. Mela jiena ħan iddeċidejt għax inkonvint. Jekk hemm xi ħaġa li narid moħħi jiġi mġeddet, mibdul, trasformat, jekk tiddejdulu brainwash bih, ħan niġi brainwashed. Xtejt il-mediċina hija wieħed mill-ola kawżi tad-dinja li bija permess tan-nies għax kemm imutu nies medical mistakes. Tgħid li ma jfiqu ħafna, praise God. Il-fiduċja tiegħek ħad tkun għamja fil-mediċina. Il-xuħut li l-COVID forsi il-vaċċin tal-COVID jaħsbu ħanamel bħalhom jemlu li fediqthom. Dawk qatilthom. X'ħajjgħidu għal dawk li qatlithom? U l-dawk li mankathom, dak x'għamlu? Sa tista' tieħdu kull vaċċin li ħad toħroġ, ħabbix rasek don't worry, mur tal-ewwel. Għamlu intom. Muħa waqqaf il-ħadd. Bagnej għan bħalla. Ma hopefully xi Kristjani talmu mill-ewwel lezzjoni, hopefully. Pero I'm not gonna hold my breath. Sawa. Ma pastor, minna kienet il-vaċċin tax, ma blajtux minn għalik. Għabli blajtux bħada għafħora. Ma dak fardijak. Dak fardijak għalla jħobbok xorta wahda, nħobbok xorta wahda. Ma tamilix differenza. U l-dawk li mitu xħanajdullu. Pastor, għaz ma tkunx il-medicina. Mur fittax fuq dik il-medicina għar kem għatridnis. Mux għedna jilak tuħux medicina u minix kontra il-medicina. Medicina l-ingasal għalla għal-medicina u għaxjenza li għamma fajt tajbinu pozittivi. Imma l-fidi tijaj, fiex ħankun? Għaxin għar tinsib xaħġa li jina l-fidi ma rridix jitħarrek. U mux xaħġa jitħarrek. Il-fidi tijaj jina ħnamela nibbaza fuq dak il-kelma tal-Alla li ma titħarrek. Full stop. Full stop. Issa jek inti trid temmen l-Alla u tkompli temmen il-kelma tal-Alla u tuħuġi medicina għandi min temmen t-safari tijak. Itlob, ħalli l-Ispiritu Santu jmexxik. Jina ma, Alla mux ħajaqami fuq it-trona xi inti tuħuġi panadol jew tuħuġi aspirina jew tuħuġi medicina whatever, mux minn ti temmen l-ebda d-nub. Just il-fidi tijaj tibqa xurta mingħajr ma tiġi mħarka fuq il-kelma tal-Alla x'qal Alla. Is-sekk Alla fil-ħina tiegħu jippermettili li jiena nuża affarijiet sekondarji biex nejn inkompli ngħix, Alla mhux ħajħodha kantri, Sewwa, imma l-fidi tiegħi fil-mediċina jew fil-xqal Alla. Jiena ta' Gordon Ġemman xejn fil-kelma tal-Alla, senta mamma.
U ħan ikkondanna l-ħadd għax ma nemmenx li Alla ħaj jikkondannakom daqshekk. Imma jista' jkun li inti jekk ma tismax l-Ispirtu tagħna, qabel ċertu affarijiet jaħdmu kontra tiegħek, mhux favur tiegħek. Għad toqgħod attent. U ħan ngħidilkom, jekk vera skonġed jgħidu li ġej xi virus ieħor u ħaj jippruvaw jbellalkom lux ma ta' vetiġina meġe, preparaw ruħkom. Tista' tgħid Malta kollha, morru ħuduha, morru fuq tal-ewwel. Għamlu intom. Don't expect me to be in the line, not in Jesus' name. Sorry, that's my opinion, it's my freedom, jina namel bir li bħajti. Intom bħajkom għam intom. Kulħat jemmel li jrid. Just għodu attenti li ma tmux kun xaħġa l-ħares għat li għem miktub fuq għal-bibja. That's all għan għedilkom. Għaxek id-din fl-axħar ta' zmini, dik ħatkun wahda minna, wahda mill-options. Għaxum bat tista' tikpi minn filosofologija. U tista' ta' d-deċ ma' l-offerti tijak bħalloġ kollu doppju. Just be careful. Be on the alert. Għalek kina u inti ridu namlu għazla. Fuq xiex ħanimxi. Fuq xiex ħanibbaza ħajti. Min għal-bieraħ jena nħu il-vitamini. Sawa, ġifiri, nħoss, jena nemmen il-vitamini jgħinuni. Sawa, xorta nqot attention jħu. Sawa, ma per esempio mill-latta ikel, per esempio nemmen li t-tewm jaħdem iktar minn vitamina. Il-ġinġer jaħdem aktar għawi minn vitamina. Jena nemmen li Alla poġġa affarijiet fin-natura li jistgħu jgħinu l-bniedem li kull ma jagħmel ifittex naqra informazzjoni fuq. U għandna nies li huma kwalifikati fuq dawn l-affarijiet hawnhekk jista' saqsililhom. Imma jiena ma nħossniex ikkondannata x'nieħu l-vitamini. Sewwa, nieħu l-vitamina D, nieħu l-vitamina Zinc. Sewwa tistgħu għaw min jieħu oħrajn. Għodu attenti, informaw ruħkom ħalli ma jekk issa jkun ma tagħmlux l-ebda side effects. Sewwa. Imma ħanejdilkom aħwa. Kontu tafu intom li madwar 90 jew 95% dan riċerkat, mhux qed nivvinta. Tal-mart huwa minħabba li ma niklux ikel tajjeb. Kontu ta' fodi, dan huwa riċerkat, insejta issa dal-għodu smajta, li between 90 u 95% tal-mart li anka ħafna kristjani tal-fidi jiġi bombardjati bih, għax ma jiklux tajjeb. Jiklu rux ma ta' ġank, ma jinformawx ruħom xandom, jiklu meta jiklu. Mela ma l-ewwel ħasolvilkom rux ma ta' problemi, informa ruħek x'tiekol. Jekk vera skont ir-riċerki ekku, mela inti anke mingħajr fidi ħadd iskansa 95% tal-mart. Għaliex nemmen li mill-bidu tal-kreazzjoni u ġiet iktar konfermata fit-tieni kreazzjoni, ir-rikreazzjoni ta' Kristu, li jiena nemmen 100% anke jekk kulħadd imut marit li Alla jrid ifejjek. Dak ma jfissirx li inti ma tagħmel xejn fuqha, trid tikkoopera mal-pjan tal-Alla. Ma nsax jiena nemmen li Alla jrid ifejjaqni u jrid il-bsaħħtni u noqgħod imur nieħor il-Burger King u l-McDonald's u l-junk food u l-kaffejiet minn flodsa fil-għaxija u mpejjeb. Sewwa mbagħad nibda naħdem bħal kelb, norqod xi klezzjat biss u nipprova u nippretendi li kull b'saħħti mhux jekk nagħmlu. Mhux fidi, infidil. Fil-ħajja hemm dak li jgħidulu stewardship. You have to steward your body well. Rest is one of them. Tistrieħ hija waħda minnhom. Ħafna mill-mart huwa relatat għax nies ma jafux jistrieħu men. Ħafna mill-mart ieħor għax ma jafux jieklu u jagħtu nutriment tajjeb il-ġisimhom. Ħafna mart ieħor għax pereżempju ħafna mill-Kristjani jimirtu affarijiet believe it or not. Dak li Alla teċka minn darba jida fil-Bibja biex ma jagħmlux, ma jibżawx u ma jkollhomx tensjoni u ansjetà. Taf kemm hemm mart relatat mal-ansjetà. U Malta għandna waħda mill-ikbar popolazzjoni bil-percentaġġ li għandna nies jieħdu pilloli kontra l-ansjetà. Kieku jisimgħu dal-Vanġelu lejla nħelsu. Tifhmu? U inti m'hemm bżonn toqgħod tistenna l-fejqan biex isih, għax inti tibbaża ħajtek fuq dak li Alla qal. Di vera, dik hija l-fidi vera.
Però jekk inti iċ-ċirkustanzi ta' ħajtek bidlulek kif tħares lej l-wedit talla, ħanajdilek u tista' tuħu għalik, sajna mhux qed ngħidlek biex tuħu għalik, imma ħatuħu għalik jekk qalbek mhux qed sew. M'intix timxi bil-fidi le, mhix vera. Qed timxi biċ-ċirkustanzi b'dak li tara. U għax ma rajt imbdilt. Mela mhux vera bil-fidi. Għax ma rajt imbdilt. U għandna turru n-nisek. Għandna turru n-nisek li kienu jagħmlu fil-fejqan. U jitolbu għan-nisa għal-fejqan. Get ready. Takar fil-professija x'għamiltilkom fil-bidu tas-sena. Tiċċessawx jekk taraw nies li anki ilhom fil-mulej jaqgħu. Just make sure that you're not one of them. Ħanilkom 100% minn issa stess ħanilkom. Kull min waqa' u kull min ħajjaqa' u ħajkomplu jaqgħu għax mhux vera mxew bil-fejdi. Imxew għax iċ-ċirkostanzi ma sarux favorevoli kif ħasbu li għandhom isiru, allura ħallew iċ-ċirkostanzi jmexxuhom mhux vera il-fejdi. Fidi vera li toġob l-Alla hija bbażata biss bħalma qal Ġesu. M'hemm bżonn immorru nifħu l-Bibja Luqa kapitlu 4. Rumani kapitlu 4 kombinazzjoni wkoll. Luqa kapitlu 4 taf x'għandek? Għandek Ġesu. Jippreżentalu tliet tentazzjonijiet il-Kristu, x-Xitan. Waħda fuq l-ikel. L-oħra fuq l-identità, mela l-oħra waħda fuq il-proviżjoni, l-identità u l-protezzjoni. Moħkom għaw jisimaw, għajlu Spiritu Santu kellimni. Jekk inti vera li bentalla, ma nħossnix li bentalla, jena nħossu l-mulej abbandonani. Ħoss il-mulej abbandonak għax qed tħoss. Jekk toqbes minn fuq din l-olja u minn fuq din it-tempju, mhux ħajbat ma qalx li inti ma tekwota s-salma inti wan kull jom. U l-provizjoni għand il-ġuħ. Ma Ġesu għallu għandi kali uħor. L-istess ikel li għandi jinwend. Il-kelma talla, r-rida talla. Rumani 4. Abraham. Alla ta' 75 wedu li ħajkollu iben u 25 sena qabel ma kellu iben. Anzi tidna mill-kom aktar grafika minn hekk. 25 sena qabel Abraham ġi moti weda li ħajkollu iben jismu Jakob. Abraham, Isaac and Jacob, sorry, Isaac. Bist, naputi, manka Jacob, kien ħajtu jow, kien naputi. Bravi, Isaac, kien ħajkollu l-Isaac. Dak li jitkollu l-fidi, mux bis jkollu tifel. Id ikun kollu kapaċi kollu jagħmel x'jaqsam ma' Mart. U mux ta' 75 kellu jkollu fidi biex jkollu xieqsam ma' Marta. Ta' 100 sena. Da għamel 25 sena jemmen Alla xqal. Il-rizultat kien li 25 sena wara dak li 25 sena ilu emmen. Many Christians will not be found there today. Spiritu Santu għajni. 25 sena wara mess bideħ. Dak li 25 sena qabel emmen. Imma mel 25 sena jemmen minn armara. Imma emmen daqs li kikura 25 sena qabel. U f'25 sena l-Bibja tgħidlek qatt ma ddubita lill-Alla li hekk hu. Meta sar missier? Ta' 100 jew 75? Ta' 75.
Għax ta' 75 għallu int missier, mux ħatkun missier. Meta int infejjaq, meta tara l-fejqan, jew meta emmint il-fejqan. Meta tkun salvat, meta tara l-frott ta' salvazzjoni, jew meta emmint li jint salvat. Meta int ta' Kristu, meta ħassej differenza, jew meta emmint li int ta' Kristu. Bibja tgħidlek Abraham ma ddajjefx fil-fidi tiegħu, kompli jirringrazzja li l-Alla, jifaħħar l-Alla, ftakar li dak li Alla wijat ek u kontra ċirkustanzi kollha li kellu jiffaċċja, il-Bibja tgħidlek qatt ma waqaf jemmen li dak li Alla qal ek u. Meta sar missier ta' 75, meta ra tifel ta' 100. Għodu attenti, għax ħafna sa 100 ma jaslux. Mux bis fis-snin qed ngħid ma jaslux. Ġifieri ħafna ma jaslux jistennew li jaraw it-tifel. Għax x'imkien in between jgħidu din ħmerijiet, din mhix vera, din mhux għallum, da kollu ġenn, da kollu brainwashing, u t-tifel qatt ma jarawh u jmutu imbeda mill-fidi. Għajni tolmu. Isimawni, ħadd ma jħu għalih. Let this be a good wake-up call għal kollha kemm aħna li ngħidu li aħna Kristjani u ngħixu bil-fidi. Il-fidi tiegħi, il-fidi ta' Marti, il-fidi tagħkom. Ibbażata fuq xiex. Vera x'qal Ġesu u kull darba Ġesu jgħid avolja ċirkustanzi huma kollha kontra għax hemm miktub. Waqt li ċirkustanzi kollha kontra. U l-fidi ta' Ġesu kif? Il-Bibja tgħidlek aħna rċivejna l-istess spiritu ta' fidi. Ta' Kristu. Fidi ta' Kristu f'kienet. Hemm miktub. Mhux għax ħassejt, mhux għax rajt il-ħobża minn ġebla. Infatti, il-ġebla qatt ma saret ħobża. U xorta ment li hemm miktub. This is the revelation for many. Kulħadd jitlob miegħi. Illum mulej għaddejs. Fejn jiena fittixt li l-fidi tiegħi tissaħħaħ ibbażata fuq dak li nemmen jew iċ-ċirkustanzi. Illum nirrealizza li jiena kont qed nisbalja. Qed nitlef il-mira u qed nitbiet mill-fidi vera. Mulej għallimni biex nimxi fuq il-fidi vera. Bħalma Ġesu mexa, bħalma Abraham mexa, bħalma l-qaddisini mxew flut 11. Mhux għax raw oġbu l-Alla, imma xemnu dak li inti qed anka meta ma rawx. Abba Missier, għatini rivelazzjoni ta' din ir-realtà u la tħallini qatt nitbiet mill-fidi. Ġesu inti l-mulej tiegħi u s-Salvatur tiegħi. Anka jekk kulħadd jabbandonak, mulej bil-grazzja tiegħek ma rid nabbandona qatt lilek u inti x'twedni mulej. Jina rajt il-wedit tiegħek, esperjenzajt il-wedit tiegħek, imma anke jekk nieqaf illum ma narax wed oħra timmanifesta f'ħajti. Ma narax fejqan ieħor jimmanifesta f'ħajti. Ma narax miraklu ieħor jimmanifesta f'ħajti. Ma narax ħelsin ieħor jimmanifesta f'ħajti. Ma narax barka oħra timmanifesta f'ħajti. Mulej ma rridx tħallinix nitbijat mill-fidi. Għax din hija l-fidi li tonora lilek. Tagħmlek il-mulej tiegħi u s-sit tiegħi. Irrelevanti miċ-ċirkostanzi. Grazzi mulej. Li jiena salvat permezz tal-grazzja tiegħek u l-fidi. Mhux bil-mertu tiegħi u s-saħħa tiegħi. Mhux għax ħassejta jew għax rajt id-differenza imma xemminta. Din hija l-grazzja
Dawn huma n-nies li inti titaxxaq fihom. U llum mulejjina b'deċiżjoni ħankun wieħed minn dak il-poplu tiegħek li jien bniedem ġust fi Kristu. Ngħix biss bil-fidi. Lilek kull glorja u tifħil munej. Fisem Ġesu Kristu ta' Nazaret. Amen u amen. Halleluja. Halleluja. Gloria lil mulej. Il-paċi ma'kom aħwa, Facebook, Television, YouTube. Narawkom is-sibt li ġej fis-7 ta' filgħaxija u l-ħadd fil-għodu fl-10. Kompli isma' immeda dan il-klim. Tħalli xejn ifixklek. Ibbaża lej il-kelma tal-Alla. Ibni fuq il-kelma tal-Alla. Mhux fuq ċirkostanzi, mhux fuq il-frott u riżultat. Xtejt il-kelma tal-Alla. Ikun ifaħħar Ġesu Kristu. Narakom. Ciao ciao. Halleluja.